Ngħaddu għal pass li jmiss mill-priedka ta' Ġesu fuq il-muntanja. Mattew 6, vers 9. Ġesu wara li wissiena kif m'għandniex nitolbu bir-repetizzjoni bla sens u fil-pubbliku biex nixxewjaw, jgħidilna kif nitolbu, ċoe bħala konverzazzjoni u qima lill-Alla tagħna. Hekk mela itolbu intom, missierna li inti fis-smewwiet ħajtqaddes ismek. Ħatiġi saltnatek. Ħassir ir-rieda tiegħek kif fis-sema hekk ukoll fuq l-art. Għatina llum il-ħobs ta' kuljum tagħna. U għafrinna djuna bħalma aħna ukoll ħfirna lill-midjunin tagħna. U ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mill-ħażin. Missi tas-sema. Irrodulek ħajr li inti battilna feddej omnipotenti li għeleb il-mewt, illi xejjen id-dnub tagħna, illi ikkonkwista fuq ix-xitan u fuq id-dinja preżenti. Grazzi missier tal-li inti ħabbartu minn qabel fis-salmi u bil-profeti tiegħek sabiex kif aħna ħarsu lura u naraw dawn il-dibassiriet illi seħħew f'Ġesu ta' Nazaret, il-fidi tagħna tkun ikkonfermata, ma jkollna ebda dubju illi dan huwa il-maħbub tiegħek, dan huwa il-Messija li inti tlikt sabiex jirriskattana, jifdina għalih innifsu u jagħmilna l-poplu tiegħek. Nitolbuk għalhekk mulej bħala ċittadini tas-saltna tiegħek sabiex kif aħna nersqu lejk biex nitolbu skont kif għallimna Sidna Ġesu Kristu. Amen. Talba familjari illi tallimnija meta konna għadna f'Tannuna, żgħar ħafna. Talba illi servu wkoll bħala modell sabiħ, qasira fil-kliem, però sinifikanti ħafna fil-sitt petizzjonijiet illi Ġesu jgħidilna fuq dawn ikkonċentraw. Fit-talb tagħkom għafsu fuq dawn il-rikjesti. 6 petizzjonijiet, 3 li għandhom x'jaqsmu direttament malla. Tajjeb? U 3 li jirrigwardjaw lilna bħala bnedmin li għandna bżonn il-bżonnijiet fiżiċi tagħna, għandna bżonn il-maħfra tagħna u għandna bżonn it-qawwija tiegħu kontra l-tiġrib. Hija talba fenomenali u ma jistax ikun illi ma nħidux il-ħin tagħna biex nieqfu u nirriflettu fuq kull petizzjoni. Illum se nistudjaw l-ewwel petizzjoni jitqaddes ismek biex bekk il-ħajja tat-talb tagħna ssir aktar sinjura, aktar ta' kwalità. Nevitaw milli it-talb tagħna jkun xott u artifiċjali. Imma nħallu l-Ispiritu tagħna jollina, jelevana biex nikkonċentraw fuq dak il-weġ li huma verament importanti, li Ġesu jqishom bħala importantissimi għalina. Talba illi ċertament Alla iweġġibha jekk aħna nitolbuha minn qalb niedma bil-fidi. Tgħidli kif jista' jkun illi meta jgħid ħadd tkun magħmula r-rieda tiegħek fl-art kif inhi fis-sema. Għax fis-sema ir-rieda tal-Alla hija magħmula perfettament, l-anġli u l-qaddisin fis-sema jobduh bla ebda nuqqas il-Alla. Però oħroġ il-għaġeb għad jasal dak il-jum illi fuq id-dinja ir-rieda tal-Alla se tkun magħmula perfettament. Aħna nafu illi Ġesu għad jerġa' jiġi, se jirrinova d-dinja, se jġeddidha, tajjeb biex tkun l-abitazzjoni tan-nies ġusti tiegħu, tal-poplu tiegħu. U allura iva għad jasal jum meta t-tarif tal-Alla jiksi l-art bħalma l-ilmijiet
jiksu l-baħar. Weda li l-profeti isemmuha ripetutament u Ġesu hawnhekk qed jgħidilna itolbu għaliha din il-ħaġa. Biex d-dinja bħalissa ikkalpestata bid-dnub, bħalissa dinja ta' inġustizzja, dinja li twarrab il-Alla, għad jasal jum meta dak li għallimna Ġesu iva ikun ta' bilħaq imwettaq. Mela, meta nitolbu l-missierna, irridu niftakru li appuntu kif qegħdin indirizzaw il-Alla. Missierna li inti fis-smawiet. Huwa Alla huwa dak li għandu awtorità fuqna, missier ta' familja, huwa l-kap tal-familja vera, illi imexxi l-familja, jiddiriġija, huwa wkoll missier li allura joss il-familja tiegħu. Kif jozza billi jipprovdila l-bżonnijiet tagħha, joħroġ għax-xogħol biex ikun kapaċi imantni l-familja tiegħu. U wkoll huwa missier u allura huwa intimu mal-familja tiegħu. Mhuwiex xi ħadd impjegat biex juħsieb it-tfal. Dawn huma wliedu. U allura għandu interess fihom u iva għandu relazzjoni intima miegħu. Però huwa missier ukoll li huwa fis-smawiet. Hija barka kbira illi minn twelidna u t-trobbija tagħna jkollna ġenituri illi ġenituri ta' vera, ġenituri li jafu jħobbu. Għaliex ikollna ħanidu hekk xbija tajba ta' x'inhu missier. Missier illi jgħix u ibirek lil ħaddieħor. Perġu se jgħidilna li anke kieku kellna missier ħanidu hekk illi ma kienx jagħti kasna warrabna, traskurana, Alla huwa l-missier ta' smawiet. Huwa missier perfett. Missier perfett, missier trascendenti li lin mill-ħolqien tagħna u frattant huwa magħna. Missier illi jisma' l-għajta u l-appelli ta' wliedu. Huwa missier assolutament sovran, għalhekk ngħidulu missier li inti fis-smawiet, ma jfissirx li mhuwiex fuq l-art u kullum kien, tajjeb, fis-smawiet jiġifieri huwa eżaltat, huwa ola minn kull kreatura li huwa ħalaq. Huwa l-ħakkiem ta' kollox, huwa l-gvernatur tal-univers. U allura din it-tema ta' missier fis-sema, tajjeb, l-idea hija antika ħafna, anke Mosè jirreferi għal Alla bħala missier. Fid-Deuteronomju jgħid hekk troddulu lil mulejja poplu iblaħu bla għaqal. Mhux hu missierek li xtrak, mhux hu li jagħmlek u wettqek. Il-poplu tal-Alla mill-antik ħares lejn Alla bħala missieru. Bħala missier illi juħsieb il-uliedu, jaħfrilhom, jipprovdilhom, iberikhom f'kull sens. Din it-talba wkoll kif għallimilna Ġesu tenfasizza il-komunità sħiħa tal-fidili. Aħna nitolbu weħidna d-dar, vera, però nitolbu wkoll, nożżu wkoll ir-realtà li nistgħu nitolbu il-koll flimkien bħala familja tagħna, familja ta' missier wieħed. U allura tenfasizza il-komunità sħiħa tal-fidil. Dak li qegħdin nitolbu, mhux qed nitolbu biss għalija nnifsi, imma wkoll għal ħuti l-oħra. Mhux tiffoka biss fuq l-individwu għalkemm huwa leġittimu huwa sewwa li inti titlob il-Alla għal ħtiġijiet personali tiegħek. Però Ġesu jtifakkarna illi aħna nappartinu għal familja kbira, il-familja ta' Alla. Alla li jridna li niltaqgħu flimkien biex il-koll flimkien nagħtuh qima u nippreżentawlu l-petizzjonijiet tagħna. Xi ġimilu ċempillu wieħed u f'nofs il-konverzazzjoni qal li ma importanti li tmur il-Knisja. Qed tifhem. Jekk ma tmux il-Knisja ssiba impossibbli illi tobdi ħafna mill-Iskrittura. Għax l-Iskrittura tindirizza lilna l-fidili bħala komunità, bħala familja waħda. Ħobbu lil xulxin, għadru lil xulxin, aħfru lil xulxin, għejnu lil xulxin, inkoraġġi xulxin. Kif nista' nagħmlu dawn? Jekk aħna ma niltaqgħux flimkien. Ġesu jrid li l-poplu tiegħu jkun poplu magħruf, poplu fil-pubbliku, poplu li jitlob.
qatt dixxipli fi żmien Ġesu ma qalulu għallimna nagħmlu l-mirakli, għallimna nħobbu, għallimna nagħmlu kwalunkwe ħaġa oħra, imma darba meta rawh jitlob, meta raw dik l-intimità tiegħu mal-Missier, dik il-xirka profonda tiegħu mal-Missier, meta spiċċa mit-talb qalulu mulej, għallimna nitolbu. Bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. Ħassew il-bżonn illi meta raw il-Ġesu f'dik il-komunjoni malla, raw il-nuqqas tagħhom. U naħseb jiena rridu naslu f'dil pożizzjoni illi narfu d-ġufija tagħna, narfu kemm ta' bilħaq għandna bżonn gwida. U Ġesu infatti għalalhom ir-rikjesta tagħhom billi għallimna din it-talba. Talba illi l-Knisja minn ġenerazzjoni għall-oħra, minn seklu għall-ieħor talbet ripetutament. Talba illi iżomna fil-direzzjoni tajba f'kuntatt essenzjali mal-Missier. Ħajitqaddes ismek. Ola u aktar importanti minn kull ħaġa oħra meta niġu biex nitolbu hija illi aħna għandu jkollna fina x-xewqa u l-ambizzjoni biex naraw li sem tal-Alla mqaddes. Forsi ma tantx, forsi aktar naħsbu f'affarijiet oħra, ma Ġesu hawnhekk qed ipoġġi l-prijoritajiet tagħna fejn għandhom ikunu. L-iżjed importanti, u allura l-ewwel tissemma hija ħajitqaddes ismek. Ħajitqaddes ismek. L-isem tal-Alla huwa tal-ogħla importanza għalina bħala bnedmin. Illi Alla jkun stmat bġieħ, glorifikat u eżaltat minna l-bnedmin. Għajdu li intom, ruħkom titkexkix meta tisimgħu nies jidaw, ikunu profani, jiċċajtaw balla u bil-ħwejġ qaddisa tiegħu. Vera? Għabi, jekk xi ħadd meta Missier kien għadu ħaj, kien iżeblaħ il-Missieri jew jgħid kalunja kontrih jew iħammiġlu ismu. Kif tħossok? Vera? Ir-rabta tiegħi ma' Missieri iġġielni li jiena rrid il-Missieri jkun ikollu fama tajba u l-karattru tiegħu jkun magħruf bħal mewt tas-sew. Issa Alla huwa Missier perfett u allura aħna għandha tkun l-ogħla mira tagħna illi insebħu lill-ismu. Insebħu lill-ismu. Jekk ma ħossux hekk, appuntu aktar u aktar għandna nitolbuha dit-talba. Ħajitqaddes ismek. Ħanitolbuha b'dik il-konvinzjoni li l-Ispiritu Santu kapaċi inissel fil-qalb tagħna. Fis-Salmi u parti oħra tal-Iskrittura kemm il-darba aħna eżortati, aħna imħeġġa biex naraw l-isem tal-Alla imsebbaħ. Sembierek l-sit f'kull ħin jgħidilna s-Salm. It-tifħir tiegħu se jkun kontinwament fuq fommi. Ruħi se tiftaħar bis-sit. Lum li se jisimgħu u jifirqu. U kabbru l-sit miegħi. U ħaneżaltaw jew ħanfaħru lill-ismu flimkien jgħid. Għal darb'oħra l-idea illi mhux waħdi, jiena mhux jien waħdi għandi relazzjoni vitali mal-Alla, ma jien oħrajn. U Alla jrid li l-fuħrija tiegħu tkun pubblika, tkun magħrufa, tkun mifruxa mal-art kollha. U allura fit-talb u l-mixja tagħna kuljum imissna nkunu intensivament ikkonċernati dwar il-fama tajba ta' Alla missierna. Alla li sikwit huwa kritikat, huwa majjar, ismu huwa kalpestat, irridu naraw u iva naħdmu biex Alla jkollu il-glorja tiegħu manifestata u kull ma għandu x'jaqsam miegħu il-Knisja tiegħu, l-Evanġelju, il-kelma tiegħu, is-salta ta' Kristu, kull ma għandu x'jaqsam Alla ikun onorat kif jixraq. L-emil ta' kwalunkwe ħaġa li ġib skandlu jew għajb fuq isem Alla u fuq il-karattru tiegħu huwa dnub serju. Għall-inqas fl-istima ta' Ġesu, illi għalinna din għandha tkun l-ewwel qabel kollox, illi naraw l-isem tal-Alla ikun imqaddes. Ħajjitqaddes ismek.
Bija meta nitolbu għadin l għonet għadin nammettu, anke indirettament, illi maħniex kapaċi minna nfusna illi nsebħu lill-Alla. Kieku kapaċi ma nitolbuħx lill-Alla. Imma la darba qegħdin nappellaw lilu biex ismu jkun imsebbaħ, qegħdin nistqarru li aħna fina nfusna m'għandniex din il-kapaċità u ninsabu indisposti biex aħna nfittxu l-ewwel qabel kollox il-glorja tiegħu. Kif nafu da? Pereżempju, fis-Salmi jgħidilna David qed jitlob hawnhekk, jgħidlu lill-Alla, eħlisni mill-ħtija tal-omiċidju Alla, int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Imbagħad ilsini janni ferriħi dwar il-ħaq tiegħek. Omu lej, iftaħ li xoftejja u fommi jiddikjara t-tifħir tiegħek. Iftaħ li xoftejja. Xi ħaġa li aħna naħsbu li hija l-eħfef ħaġa nistgħu nagħmlu vera, li tiftaħ xoftejk. David qed jaraf illi Alla jtiftilna xoftejna. Xoftejn sinċira. Biex imbagħad fommi jiddikjara t-tifħir tiegħek. Maħniex kapaċi. Jekk naħsbu aħna kapaċi, il-Bibja tikkundanna bħal nies gburin, nies li għadna ma sibniex postna, ma nqisux nfusna bħal maħna tassew, trapp u rmiet. Dipendenti għal kollox fuq Alla, għal kull tajjeb li nistgħu nagħmlu. Ħajtqaddes ismek minn min, minni biss, minna bħala grupp hawnhekk, le, mill-bnedmin kollha. Dinja il-ħaġa, l-unika ħaġa xierqa illi l-bnedmin kollha iżommu u jistmaw l-isem tal-Alla bħala qaddis u jittrattawh fl-ogħla unur u bl-ikbar riverenza. Bl-ikbar riverenza. Ħaniċċajtaw fuq affarijiet oħra. Imma le, fejn jidħol Alla u l-qudusija tiegħu, fejn jidħol Alla u emilu, rridu nitkellmu u naħsbu b'reverenza. Alla illi innifsu irrid l qabel kollox illi ismu jkun imqaddes, Alla huwa interessat ħafna illi glorifika lill-ismu għax huwa l-ogħla mira, l-ogħla skop tal-univers, ta' kull eżistenza. Alla ħlaq kollox biex kollox isebħu ismewiet ixandru l-glorja tiegħek. U l-firxa tas-sema turi emil dejk. Anke ħwejġ inanimati, x-xemx, il-qamar, il-kwikeb, il-muntanji, il-baħar, isebħu lill-Alla. Jiddikjaraw il-qawwa tiegħu, l-erf tiegħu, kemm aktar aħna. Ħlejja raġonevoli, ħlejja li Alla tagħna intelligenza, tagħna raġuni, tagħna qalb illi kapaċi tfittxu u tonorah. Meta il-Lut kienu qegħdin jersqu li Alla bil-sakrifiċċju tagħhom, u x'kienu qegħdin resqu? Xi ħaruf immankat, xi naġa zoppa, affarijiet li kienu skampli għalihom. Dan ma jgħoddux għall-merħla tagħna, mela ħudhom biex ikunu sagrifikati fit-tempju tal-Alla. U Alla, ovvjament, ħanitkellmu bil-lingwaġġ tagħna, għalih. Għalihom offruhom il-gvernatur tagħkom dawk u waraw juhu speċjal bikom. Kienu qegħdin iżebilħu l-isem tal-Alla. Illi Alla ħaqqu is-second best tagħna. Dak li huwa maridek żejjed ngħaddu minn ajru. U jgħidulhom minn tluħ ix-xemx sal-inżul tagħha ismi għad ikun kbir fost in-nazzjonijiet, mhux biss fostkom bħala Lut, imma fost in-nazzjonijiet. U ta' bilħaq il-profezija qiegħda sseħħ illum il-ġurnata u tibqa' sseħħ anke sal-aħħar jum meta mbagħad kif għadna l-art tkun mimlija bit-tarif tal-glorja tal-Mulej bħalma l-ilmijiet jagħtu l-ibra. Aħna allura imisna illi nittrattaw l-isem tal-Alla b'reverenza. Pietru jgħidilna qazzu lil Kristu bħala sit fi qlubkom. F'kull ma nagħmlu inkunu fejn inkunu, Kristu jrid ikun miżmum bħala s-sit tagħna, bħala dak illi għandu l-ħakma u l-pussess ta' ġisimna u ta' ruħna. Allura, attwalment meta qegħdin nitolbu din it-talba, lil Alla qegħdin nitolbuh biex jenna, biex isostnina, biex qawwina ħalli inħarsu l-kmandament tiegħu
issemmix isem il-mulaqla tiegħek fil-batal. Xi tfisser? Meta nirreferu għal Alla u għal kull m'għandu x'jaqsam mal-Alla, ma nistgħux nużaw frivolità, ċajt, lingwaġġ irħis, bla ħsieb. Il-Lut kienu marru ħanejdu hekk fl-estrem illi l-isem tal-Alla Jahwe ma kienux isemmuh. Qatt tant kien sagru għalihom. Ħaseb jiena morna fl-estrem ieħor illi nsemmu l-isem tal-Alla għal xejn b'xejn, għal xejn b'xejn. Il-mitlufa jagħmlu OMG fil-daqqa il-mitlufa għax ma jafuhx il-Alla. Għax jiqdew bismu, ismu l-kbir għal xejn b'xejn. William Plumer jgħid kull ma għandu x'jaqsam mal-Alla veru, l-enti tiegħu, ġifieri l-eżistenza tiegħu, in-natura tiegħu, xogħlijietu, il-qima, s-servizz u d-dottrina tiegħu jappartinu għal ismu. Dan il-kmandament jestendi għall-istat tal-ħsibijiet u l-qlub tal-bnedmin kif ukoll għal-diskorsom. Tieħu isem Alla għal xejn b'xejn, ġifieri tużah b'mod frivolus, fals, bla ħsieb, irreverenti jew ħażin. Alla tagħna dal-kmandament biex nagħmlu użu qaddis u reverenti minn dak kollu li bih Alla jarraf li hu nnifsu lin-niesu. U hekk jassess l-isem sagru tiegħu kontra kull ma jagħmlu mistmer. Kull meta nsemmu ismu għandna nagħmlu dan b'maniera sobrija, solenni, intelligenti, biħsieb, kif ukoll bis-sinċerità. Mela meta niġu biex nitolbu ħajtqaddes ismek, qegħdin nitolbu biex Alla bil-grazza tiegħu jagħmel lilna u lin-nies oħra kapaċi u jinklinana biex inkunu nafuh. L-ewwel u qabel kollox irid nkunu nafuh. David fuq is-sodda tal-mewt tiegħu sejjaħ lejh lil Salamun li kien se jissuċċedih bħala sultan u qallu qabel xejn kun naf il-Alla ta' missiriedek, kun nafu. Ma nistgħux aħna nqimuh, ma nistgħux aħna nqorbu jekk ma nafuhx. U nsiru nafuh biss permezz ta' Sidna Ġesu, illi irrivelawulna u rijulna. Mela nkunu nafuh, nirrikonoxxuh u nistmawh fil-għoli. Għal darb'oħra s-salmi il-ħin kollu jgħidulna ħalli l-poplu jfaħruk Alla, ħalli l-popli kollha ifaħruk. Ma nistgħux nikkuntentaw illi l-Knisja ta' Kristu tkun żgħira, limitata, le, Alla jrid illi n-nies in ġenerali ifaħruh. Mela nistmaw l-ismu fil-għoli u nistmaw ukoll it-titoli tiegħu. It-titoli tal-Alla. Salm 83 jgħidilna sabiex ikunu jafu li inti waħdek li ismu huwa Sit, int l-ogħla fuq l-art kollha. Alla għandu diversi titoli. Il-kelma Sit, Jahwe, huwa titolu jew isem tiegħu. Alla l-ogħla El Shaddai, Alla il-qawwi huwa wkoll isem tiegħu. Ukoll meta nitkellmu dwar l-attributi tal-Alla. L-attributi tal-Alla li jiddeskrivu kif inhu Alla, min hu Alla. Alla ħanin, twajjeb, kumpassjonali, Alla tal-verità, Alla għaref, etern li jinsab kullimkien, qegħdin niddeskrivu kif inhu Alla. L-attributi tiegħu. Salm 86 isemmi ħafna f'daqqa, isimgħu. Għax int kbir il-kobor tal, int kbir u tagħmel opri tal-għaġeb, int waħdek Alla, l-uniċità tal-Alla. Alla il-ħajju veru illi m'hemmx allura wisa jew lok għal Allat oħra. Għallimni triqtek Sit għax jien se nimxi fil-verità tiegħek. Unifikali qalbi biex tibża minn ismek. Jien se nrodlok ħajr li Alla tiegħek b'qalbi kollha, se nigglorifika lill-ismek għal dejjem. Għax l-imħabba soda tiegħek lejja kbira u int ħlist li ruħi mill-ammi ta' Xejol. U Alla bnedmin arroganti qamu kontrija żdintom lej. Int Alla ħanin u grazzjuż iddum biex tirrabja u abbondanti fil-imħabba soda u l-verità. Is-salmista qed jitaxxaq f'Alla. Kif inhu Alla fl-attributi
kollha tiegħu. Ukoll illi aħna l-Alla nqazzuh meta nsemmu jew nirreferu l-ordinanzi u l-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu għalfejn ngħidu din il-Bibja imqazza. Huwa ktieb mhux bħal kotba l-oħra. Huwa ktieb għalih. Huwa ktieb isseparat fil-kwalità tiegħu. Għaliex? Għax huwa l-kelma tal-Alla. Alla ikkomunika magħna, Alla għaddilna r-rieda tiegħu permezz tal-iskritturi imqazza. U allura qatt m'għandna nirreferu l-iskrittura bħalli kieku xejn. Jew nixtru xi del ta' dubju fuqha. Jew nissuspettaw li meta titkellem fuq ix-xjenza pereżempju qed tiżbalja, jew fuq il-ġeografija qed tiżbalja. Qegħdin nkunu qegħdin nikkalpestaw għal darb'oħra l-isem tal-Alla. Għax Alla u kull ma hu tiegħu huwa perfett. Il-kelma tiegħu, l-ordinanzi tiegħu, salm ieħor jgħid jien se nrodd ħajr qalbi kollha. Se nkantalek tifħrit quddiem l-Allat. Jien se nmil lejn it-tempju mqaddes tiegħek. Dak iż-żmien it-tempju kien il-post fejn in-nies jinġabru għal qima. Dar ta' talb għal ġnus kollha Ġesu tgħidilha. Tajjeb? U nrott ħajr lill-ismek għall-imħabba soda tiegħek u l-verità tiegħek. Għax int kabbart kelmtek fuq ismek kollu. Il-kelma tiegħu Alla jistma' b'kull reverenza u ma jrid xejn li titħallat magħha. Għalhekk aħna bħala evanġeliċi ma nissapportux illi mal-kelma tal-Alla nżidu xi tagħlim uman, xi dottrini illi l-bniedem ivvinta għal konvenjenza tiegħu jew fl-injoranza tiegħu ngħidu hekk u inħarsuhom flimkien mal-kelma tal-Alla. Le, kull kelma tal-Alla hija safja, hija msoffija bħad-deb għal 7 darbiet. Iżżid xejn ma' kliemu li ma jċanfrikx u toħroġ ta' kiddieb. Mal-kelma tal-Alla ħanisimgħu lilha, ħanemnu lilha, ħanobdu lilha u meta nirreferu għalija b'kull reverenza. Ma anke wkoll l-emejjel tal-Alla. L-emejjel tal-Alla huma kotrana, huma kull fejn tħares. Salm 8 David jgħid lill-Alla illi int poġġejt kollox taħt saqajh il-bniedem meta Alla ħalaq il-Adam ħalqu biex ikun il-viċi reġġent, il-ħakkiem f'ismu tad-dinja. Int poġġejt kollox taħt saqajk in-naċ u l-barrin kollha u koll id-dbejjeb tal-għal, it-tjur tas-smewiet, il-ħut tal-baħar, kull ma jgħaddi mill-modijiet tal-ibra, osi tal-latana. Kemm hu majestus ismek fl-art kollha. Qegħdin naraw il-majestà tal-Alla fl-art kollha, meta nħarsu madwarna, meta tara l-elluxa tikber mal-modija, meta tara isħab kif qed jifhom, meta tara x-xemx nieżla, meta tara bibbux qed titkaxkar ma' ħajta s-sejjie, qed tara l-majestà tal-Alla mifruxa quddiemek, l-anġli jarawha. L-anġli fis-sema li jgħidu qaddis il-Muljar tal-Eżerċit. Ismewtu l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, mimlija. Min ma jarax il-glorja tal-Alla f'din dinja tagħna u għami. Ta' bilħaq meta Ġesu ordna lil-nies biex inaħħu l-ġebla quddiem il-qabar tal-Lazzaru. Marta protestat u għatlu illu mitfun 4 ijiem u beda jrejjaħ. U għalila ma tlekx illi jekk temmen tara l-glorja tal-Alla, jekk temmen tara l-glorja tal-Alla. U aħna bħala uliedu Alla tagħna ktieb bl-istampi. Min ma jħobbx ktieb bl-istampi? Vera? Ktieb bl-istampi illi tqalleb fejn tqalleb, int fejn int tista' tara l-emejjel tal-Alla. Il-kwiekeb mifruxa fis-smewiet, it-torba ta' taħt saqajk, il-ħlejjaq diversi illi juru l-erf tal-Alla, il-ġmiel tal-Alla. Vera? L-emejjel tal-Alla. Kemm huwa kbir, kemm huwa majestus ismek fl-art kollha. Rridu inqazzu l-isem tal-Alla f'dak kollu li bih jarrafna lil nnifsu. Alla juża diversi modi kif jarrafna lil nnifsu. F'Salm 145 jgħidilna jiena se neloġjak, se nfaħrek u Alla tiegħi, u Sultan. U se nbierek l-ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum se nbierkek. U
u nfaħħar l-ismek għal dejjem ta' dejjem, kbir u assit, u jmissu jkun nfaħħar qatieħu l-kobor tiegħu huwa insondabbli, l-kobor tiegħu ma sax tkejlu b'xi riegla. Ġenerazzjoni waħda se tfaħħar xogħlijietek lil ġenerazzjoni oħra u se tiddikjara l-atti potenti tiegħek. Jien se nimmedita, se naħseb fuq l-isplendur glorjuż tal-Majestà tiegħek, fuq ix-xogħlijiet tal-għaġeb tiegħek. Xogħlijiet tal-għaġeb, il-ħolqien tiegħu. Kif mix-xejn Alla ġab kull ma hu, il-provvidenza tiegħu, kif Alla imexxi bil-mod misterjuż tiegħu. Ma jistgħux nippretendu li aħna beħsibijietna nlaħqu mal-ħsibijiet t'Alla. Imma wkoll ix-xogħlijiet tal-grazzja tiegħu, kif wellidna mill-ġdid, daħħalna fis-saltna tiegħu, tagħna l-maħfra tiegħu, fdina, ħellisna mit-tirranija tax-xitan, dan huwa l-emejjel tiegħu, u l-emejjel tiegħu wkoll fil-glorja, li hu qatt jagħti smewi ġodda u għar ġdida il-dawk li huma l-ulied maħbuba tiegħu. Allura l-aħwa ejjew nfittxu li kuljum insebħuh fil-ħsieb tagħna. Meta naħsbu dwar Alla, ħalli l-kliem ta' fommi u l-meditazzjoni ta' qalbi, jgħidlu David, ikunu aċċettabbli quddiem għajnejk, osit blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-meditazzjoni illi toħroġ mill-qalb, mill-ħsibijiet tagħna. Fil-kliem tagħna rridu nfaħru Alla. Bierek l-sit ruħ tiegħi u kull mu ġewwa fija ħajbierek l-isem qaddis tiegħu. Ħanfaħru wkoll fl-emil tagħna. Meta l-emil tagħna huwa ġust u mmarkat bl-imħabba, b'kumpassjoni lejn nies oħra. Pawlu qal lill-Filippin qed nitlob għalikom sabiex intom tkunu sinċiri u bla offiża sal-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja li jiġi permezz ta' Ġesu Kristu għal glorja u l-foħrija t'Alla. Meta Alla jaħdem it-tajjeb fina, dan huwa ta' glorja u ta' tifħir għalih. Alla jridna l-ewwel qabel kollox illi nimmiraw u nħeġġu l-ħaddieħor biex ismu jkun imsebbaħ, ismu jkun onorat, imweġġaħ fostna. Jekk aħna aktar ma nikbru f'din il-modija tagħna, aktar ikollna qalb li Alla nqimuh, inservuh u nobduh. Però jekk Alla huwa taż-żejt u n-nieqes għalina, jekk Alla huwa Alla tal-konvenjenza għalina, kif qegħdin niweġġuh? Kif qegħdin nonorawh? Bir-raġun Ġesu jgħidilna l-ewwel qabel kollox itolbu ħajitqaddes ismek. Għax Alla huwa Alla tagħna. Alla qarribna lejh u jrid jurina l-glorja u l-isplendur tiegħu. Ħanitolbu biex jagħtina għajnejn li jaraw, qalb li tifhem, qalb li tħoss sabiex il-komunjoni tagħna lejh miegħu tkun aktar u aktar profonda u fidila. Amen.